Il-kelma anġlu ġejja mill-Grik angelos, li mbagħad titraduċi l-kelma ludija malak li tfisser messaġġier. B'din il-kelma aħna nifhmu l-ispirti tas-sema li huma ma' Alla kif fil-fatt huma ppreżentati fil-Bibja. L-awturi sagri juru li jemmnu fl-eżistenza tal-anġli bħala esseri aċċettati u hekk ukoll jitkellmu fuqhom. Madankollu mhux kull fejn jissemmew l-anġli huma dejjem l-ispirti puri li nifhmu aħna. F'xi każijiet jissejħu anġli wkoll xi bnedmin li bihom Alla nqeda biex wassal il-messaġġ tiegħu. F'każijiet oħra, l-anġlu huwa sinonimu għal Alla nnifsu jew simbolu tal-ħidma jew tal-attributi tal-kwalitajiet tiegħu. Fil-Kotba tat-Testament il-Qadim, l-aktar dawk tal-ewwel żminijiet, jissemma ħafna l-anġlu tal-mulej jew il-messaġġier tal-mulej. Jissemma fl-istorja ta' Abram, jidher u jkellem lil Mosè, lil Gidon, lil Samsun u lill-oħrajn. F'ħafna każijiet l-anġlu tal-mulej huwa sinonimu ma' Alla nnifsu. F'każijiet oħra jidher li kien xi raġel bħal profeta mibgħut mill-mulej biex iwassal il-messaġġ tiegħu. Dan ġej mill-mentalità ta' dawk in-nies li kienu jattribwixxu kollox lil Alla u li kienu jaraw l-intervent tiegħu fi ġrajiet importanti tal-istorja. Hekk kienu jfissruh bil-figura tal-anġlu tal-mulej biex juru li dak li jkun ġara huwa opra ta' Alla. Dan jgħidu bi kliem ċar Iżajija b'referenza għal ħelsien ta' Iżrael. Fil-kapitlu 63 vers 9 Iżajija jgħid hekk: ma kienx xi messaġġier jew xi anġlu, imma hu stess salvahom għall-imħabba u l-ħniena tiegħu. L-anġli jissemmew ukoll f'ħafna każijiet fit-Testament il-Ġdid. Il-preżentazzjoni tagħhom tiddependi mill-mod li bih jitkellmu fuq l-anġli l-awturi tat-Testament il-Qadim u tal-kotba apokalittiċi tal-Lut ta' dak iż-żmien. Fuq dan l-isfond għandna nqiegħdu nifhmu dak li jingħad fuq l-anġli fil-kotba tat-Testament il-Ġdid. F'kull każ irridu naraw jekk il-kelma anġlu jew anġlu tal-mulej hijiex simbolika għal ħidma ta' Alla fil-komunikazzjoni ta' messaġġ tiegħu lil bnedmin jew inkella bħala personifikazzjoni ta' din il-ħidma tiegħu. Imma rridu nifhmu wkoll li t-Testament il-Ġdid jaċċetta t-twemmin ġenerali tat-Testament il-Qadim dwar l-eżistenza tal-anġli bħala ħolqien jew esseri spiritwali. Ukoll jekk inqeda bihom bħala simboli jew sinonimi tal-interventi salvifiċi ta' Alla mal-bnedmin. Bħal pereżempju fil-każ tal-Ministeru tal-Anġli fir-rakkonti tat-twelid u t-tfulija ta' Ġesu fl-ewwel żewġ kapitli tal-Evanġeli ta' Mattew u ta' Luqa. Sew fit-Testament il-Qadim u sew fit-Testament il-Ġdid ħafna drabi l-kelma anġlu jew anġli hija forma ta' personifikazzjoni tal-ħidma salvivika ta' Alla mal-bnedmin. Fl-interpretazzjoni tat-testi li fihom jissemmew l-anġli għandna nagħtu każ tal-forma letterarja tal-ktieb jew tat-test li jkun. Jekk hux ta' karattru storiku jew popolari jew hux rakkont edifikanti bħal ktieb ta' Tobit pereżempju. Jekk hux mibni fuq kunċetti mitoloġiċi, folkloristiċi jew apokalittiċi bħal Daniel, jew inkella Efesin kapitlu 1 vers 21, jew inkella Kolossin kapitlu 1 vers 16, jew inkella jekk huwiex ta' karattru simboliku bħal viżjonijiet tal-ktieb tal-Apokalissi. Fuq kollox inżommu quddiem għajnejna t-tagħlim tal-Knisja fuq l-anġli.
Hekk ngħidu aħna l-Konċilju Lateran ir-raba' jgħid hekk, Alla f'daqqa sa mill-bidu taż-żmien ħalaq mix-xejn ħlejjaq u ħlejjaq. Il-ħlejjaq spiritwali u l-ħlejjaq korporali, jiġifieri l-anġli u d-dinja ta' fuq l-art u fl-aħħar il-bniedem li għandhom it-tnejn għax huwa ruħ u ġisem. Il-Katekiżmu tal-Knisja Kattolika fil-paragrafu 328 jgħid dwar l-anġli l-eżistenza ta' ħlejjaq spiritwali mingħajr ġisem li l-Iskrittura mqazza s-soltu sejjaħ anġli hija verità tal-fidi. Ix-xhieda tal-Iskrittura jiċċara daqskemm hi unanima it-tradizzjoni.